L-anzjani jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika li jfassal il-Partit Nazzjonalista u importanti li l-anzjani jibqgħu attivi fis-soċjetà tagħna. Dan sostnieħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara żjara fid-Day Center li jinsab f'Taslima. Wa din iż-żjara Bernard Grech tkellem mal-anzjani preżenti illi min-naħa tagħhom saħqu li Day Centers bħal dawn huma importanti ħafna għalihom għaliex iħossuhom parti minn komunità. Jakkumpanjaw il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici kif ukoll is-Sindku ta' Taslima John Pillow. F'kummenti ma' Net News Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista dejjem investa fl-anzjani għaliex l-anzjani qatt m'għandhom iħossuhom imwarbin. L-anzjani dejjem kienu għal-qalb il-Partit Nazzjonalista, minna fl-anzjani, ftaħna d-djar tal-anzjani, ftaħna d-daycare centers, zidna s-servizzi għal diversi snin u aħna kburin illi biddilna il-politika fejn l-anzjan poġġejnieh il-qudiem u maħallejnieh jħoss illi huwa imwarrab mis-soċjetà. Apparti minn hekk Bernard Grech saħaq fuq l-importanza li l-anzjani jibqgħu attivi u jattendu għal affarijiet bħal dawn. Il-politika tagħna favur l-anzjani tibqa' attiva, tibqa' għaddejja li xirridu li l-anzjani tagħna mhux biss jibqgħu attivi, mhux biss jibqgħu huma indispensabbli għas-soċjetà tagħna, ma jibqgħu b'saħħithom kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Matul iż-żjara tiegħu Bernard Grech tkellem ukoll mal-impjegati fid-Day Center li spjegaw kif kuljum jorganizzaw attivitajiet differenti sabiex l-anzjani jkollhom attivitajiet varjati u ma qalu li jħossuhom ferm sodisfatti f'xogħolhom speċjalment meta jaraw l-anzjani kuntenti.